Il-maġġoranza tan-nies jemmnu li t-tfal m'għandhomx jintbagħtu l-iskola fl-isfond tan-numri dejjem jikbru ta' każi u mwiet ta' COVID-19. Mistħarriġ ikkummissjonat mill-Gazzetta The Sunday Times of Malta, 47% huma tal-fehma li t-tfal m'għandhomx jintbagħtu l-iskola bis-sitwazzjoni tal-pandemija kif inhi. 36% jemmnu li t-tfal għandhom jintbagħtu l-iskola xorta waħda fil-waqt li 17% ma jafux. Sa din il-ġimgħa stess, il-Ministru Bonnici baqa' jinsisti li l-iskejjel għandhom jiftħu b'mod fiżiku. Sal-lum, is-sitwazzjoni mhijiex tali li l-edukazzjoni għandha bil-fors issir online. Imma tista' tkompli ssir fiżikament fl-iskejjel sabiex l-edukazzjoni għal uliedna tkompli bit-tfal jidħlu fl-iskejjel. Dik hija l-aqwa edukazzjoni li nistgħu nagħtu lil uliedna. Intant mill-istħarriġ tat-Times jidher li f'Għawdex hemm 67% aktar minn 2/3 li huma kontra l-ftuħ tal-iskejjel, filwaqt li fir-reġjun tan-Nofsinhar 53% kienu favur li l-iskejjel jiftħu. Fir-reġjun tal-Punent 60% ma jaqblux li l-iskejjel jiftħu fit-28 ta' Settembru. L-opinjoni pubblika fir-reġjuni tal-Port il-Kbir huma eqreb ta' xulxin. Fit-tramuntana tal-Port 54% huma kontra l-ftuħ tal-iskejjel u 31% huma favur, filwaqt li fir-reġjun tan-Nofsinhar tal-Port 44% huma kontra filwaqt li 42% huma favur. Fl-isfond ta' dan kollu kollass fin-numru ta' persuni li jaħsbu li l-Gvern qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Filwaqt li l-appoġġ tmexxija ekonomika niżleb bi 11% meta mqabbel ma' Mejju, in-numru ta' nies li jaħsbu li l-Gvern qed jagħmel biċċa xogħol tajba mill-lat mediku u ta' saħħa naqas bin-nofs minn 83% f'Mejju għal 42% fl-istħarriġ ta' din il-ġimgħa. Dan it-tnaqqis ta' fiduċja kien rifless fil-fatt li maġġoranza assoluta ta' 54% ta' dawk intervistati jemmnu li għandha tintrefa' xi forma ta' responsabilità politika dwar is-sitwazzjoni attwali. B'39% jgħidu li m'hemmx għalfejn tintrefa' responsabilità politika. Dwar jekk jieħdux il-vaċċin, 57% wieġbu lesti jieħdu l-vaċċin iżda mhux mal-ewwel. 29% qalu li ma jeħdux il-vaċċin filwaqt li 14% wieġbu li ma jafux x'se jagħmlu.